Mifruxa fuq 2500 metru kwadru ġiet inawgurata blokka ġdida fl-iskola sekondarja St. Thomas More fiż-Żejtun. B'investiment ta' 5 miljun euro sal xogħol ta' estensjoni u tiġdid f'din il-blokka li tinkorpora fiha 13 klassi, 8 laboratorji għat-tagħlim tax-xjenza, 2 klassijiet għal Home Economics u klassijiet għall-Inġenerija u d-Design. Il-prinċipal tal-iskola Anna Spiteri Mejlak spjegat li dan l-investiment ħejja lill-iskola bl-aħjar mod għat-tagħlim tas suġġetti vokazzjonali biex l-istudenti jkunu preparati aħjar għad-dinja tax-xogħol. Aħna hawnhekk nagħmlu 6 suġġetti vokazzjonali differenti li huma il-hairdressing and beauty, il-hospitality, il-media, il-fashion, l-engineering technology u l-information technology. Dawn kollha għandhom laboratorji ġodda, apparti laboratorji tal-computer, laboratorji tad-design and technology li kollha huma fi blokki differenti huma faċilitajiet illum il-ġurnata ġodda. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega kif apparti dan l-investiment fi ftit ġimgħat oħra mistennijiet lesta xogħol fi blokok oħra f'din l-istess skola. B'kollox 350 student lissa se jkollhom l-aqwa tagħmir u l-aqwa riżorsi għall-aħjar avvanz edukattiv tagħhom. Fi żmien li ġej se jkun qed ninawguraw ukoll ix-xogħol fuq blokka 4 u blokka 5. L-iskola se ssir aċċessibbli għall-istudenti kollha permezz ta' bini tal-lifts fil-binja kollha, filwaqt li se ssir ukoll ħidma fuq il-blokka tal-amministrazzjoni.